Aħna ma ridux li izdit l tata l-pensjoni jew li t-izdit il-bolla. Saħqdan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt kollegament telefoniku li fej jitkellem dwar il-prioritajiet li għandu pajizna. Il-Prim Ministru għal li fejn jitlu l-pensjonijiet diġa saru numru ta' rapporti mill grup tal-pensjonijiet. Kolla juru l-bżon ta' bidla jemmem zon ta' bidlit fil-pensjonijiet biex namlu mux biss il-pensjonijiet aktar sostenibli għax il-reforma li kienet saret l-axar ma kienet ċejn bizzejiet, kif u biex nibdew naħdmu lejn numru ta' għanijiet li għandu dar gvern Għanijiet li jirdu jindirizzaw li l-min għandu zewċolijiet part-time u dawk li jihdu l pensioni minima nazjonali, fost l-oħrajn. Dawn il-proposti tal grupp tal-pensjonijiet li ħajkunu l-proposti tal-grup ma' un li il-gvern wara li jieħu konsiderazzjoni dak li jgħidu l-entitajiet differenti, jieħu d-deċizjonijiet tijaw f'dan il-rigward. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-ekonomija, għal li din mhijiex miex jetajjeb b'kombinazzjoni. Meta jis kollox ma kollox ekonomija tagħna kibret f'dan l-ewwel kwart tas-sena erba darbit iktar mill-li kibret l-ekonomija tal-Ewropa, dinija dinja huma figuri li huma Um, frott ta' ħidma kbira li għedin jisir u frott ta' deċiżjonijiet li għedin nieħdu.